Wara Mary Louise Colero Preca u Luciano Busuttil din id-darba kien imiss li l-avukat Joe Brincat li jitkellem dwar l-emendi li qed irressa il-Gvern biex jidħol l-abort f'pajjiżna. Jiddispjaċini ngħid li dimmi għażla xejn imma qed naqsulhom mid-dinjità tagħhom. Ejja ma nkunux insensittivi għal fatt illi naħsbu illi qed nagħtu xi benefiċċju lin-nisa meta nitkellmu fuq dawn l-affarijiet. L-eks Ministru u ex-deputat mexxej Laburista jagħmilha ċara u jgħid li l-kliem tal-emenda idarras hekk kif kulħadd jaf x'inhi d-differenza bejn ħajja u mewt u jinsisti li issa kull skuża se tkun tajba. Waqt programm li xxandar fuq ir-Radju Laburista Joe Brincat qal li bħalissa l-kodiċi kriminali ta' pajjiżna jgħid li kull min iwettaq abort ikun qed iwettaq rejat kriminali. Nieqaf fuq il-kelma il-ħajja tal-mara għaliex hemmhekk għandek għażla bej ħajja forsi wara. U altru li jrid ikun hemm raġunijiet biżżejjed biex wieħed jista' jgħid nifhem għażla bħal dik imma ħadd ma jrid illi ġewwa pajjiżna l-abort ikun qisu take away tħallas u tieħdu. Ma jfissirx illi għax inti tista' tagħmilhom f'pajjiż barrani allura għandek dritt tbiddel il-liġijiet tiegħek ħalli tagħmilhom f'Malta. Fl-istess programm Joe Brincat attakka lill-MP Laburista Cyrus Engerer. Cyrus Engerer verament kien vojt meta qal li ftit sigħat ġab firem fi Brussels biex jissapportjaw dak li qed jipproponi bħala emenda il-Gvern. U illi issa jiġi Cyrus Engerer jiftaħar bil-firem ta' dawk li m'għandhom l-ebda dritt jindaħlu fl-affarijiet tagħna verament Alla li l-istonku tiegħi. Intant il-Gvern uża spazju fil-gazzetti tal-ħadd sabiex imexxi propaganda sfaċċata favur il-liġi li qed tiftaħ il-bieb għall-abort f'pajjiżna. Liġi kontroversjali li kienet ikkundannata mill-professjonisti mediċi u bosta esperti. Min Kastiljan tuża strateġija biex fil-jum tal-protesta nazzjonali kontra l-abort jintużaw il-gazzetti lokali ħalli jmexxu il-propaganda ta' Robert Abela permezz reklam li sar mill-Gvern. Dan ir-reklam li huwa mħallas mit-taxxi tagħna ġie ppubblikat fil-gazzetti kollha għajra l-gazzetta tal-Mument.